Preview. Preview. Antonello Bella jsalmilkom u jagħtikom merħba għal 15 il-programm mis-sensiela Formula Predictor. Wara li 15 ilu fil-Grand Prix tal-Kanada kont indisponibbli għax ngħidu kollox. Kont jiena li kont nieżel minn Milan bla vuċi u għaldaqsant ma stajniex nagħmlu l-programm illum irritornajna għal dik li jiena nsejjaħ bħala it-telli għal-kbira. Imma qabel xejn, wejn kif inti? Alright, Antonello, nsellimlek, nsab tajjeb. U din is-sena aktar mis-soltu vera ħerqan din il-Grand Prix ta' Monaco nara x'toffri bir-regulations il-ġodda. X'taħseb? Eżattament, u wara li rajna fil-Kanada se jkollna balla timijiet taħt pressjoni, jiġifieri jiena s-soltu din jattelli għal nkun qed nimmarka bl-aħmar fil-kalendarju. U iktar wara li rajna fil-Kanada biex naraw naqra se jiġri minn ma ninsaw kollha tkun l-1000 telliqa għat-tim tal-McLaren illi wkoll jiena nappoġġja kif naħseb kulħadd jaf. Insomma, mela, naraw naqra s-sitwazzjoni attwali però għaliex dik hija importanti wkoll. U s-sitwazzjoni attwali tara lilek wejn minn fuq b'4 punti, 17 bi 13. Għal-Kanada ġejna indaqs, però għatfadal li nara x'naqdef. Insomma, issa naraw. Eżatt, il-punti kienu naqa konsistenti jisom dan l-istadju ngħidu hekk. Eżattament, meta tikkunsidra li bdejna mill-bidu, naħseb illi qegħdin mhux ħażin ejja ngħidu hekk, forsi għandi bżonn rather stennejt forsi nkun ħarira iktar hemmhekk imma ejja affarijiet li jiġru. Mela, nibdew nagħmlu naqra l-previżjonijiet tal-Monaco dik it-telli għali jiena nikkonsidra bħala l-home race tiegħi, nixtieq, ovvjament. Imma insomma, mela, u nibdew billi naraw l-akbar sorpriża minn naħsbu li sejra tkun. Wejn? Fidejk. L-ikbar sorpriża. Nilab karta hawnhekk bejn iktar minn qalbi iktar milli minn moħħi din id-deċiżjoni, imma jiena ħanejt li Alonso ħajkun qed jiġġieled għal punti ġew din il-Grand Prix. Hawnhekk il-magna mhijiex importanti u hija naħseb l-iktar trakka fuq il-kalendarju tal-Formula 1 li x-xufier jista' jagħmel id-differenza. Rajna f'snin preċedenti fejn kien hemm karozzi ħżiena ħafna l-iktar waħda riċentament li niftakar l-volej l-12 sena kienet ta' Jules Bianchi meta spiċċa bil-punti fil-Marussia. Jiġifieri sorpriżi hekk mhumiex rarissimi f'Monaco u jien naħseb li Alonso bil-kapaċità tiegħu ħajkun qed jiġġieled biex iġib il-punti. Mela, jiena min-naħa tiegħi ser immur għal previżjoni illi darba mhux se jkollna grafika ħalija ma se tkun tafu għaliex ħajkollna 3 sewwieqa li ser jispiċċaw l-ewwel fil-5 sessjonijiet ta' prov ta' Monaco li se jkollna fuq li aħna jkollna fit il-ġimgħa 5 sessjonijiet. 3 sessjonijiet ta' taħriġ ħieles, il-kwalifikazzjoni u t-tellieqa. Mela,
almenu 3 sewwieqa li jispiċċaw l-ewwel. Issa naraw jekk naqtawx mhux qed nagħti ordni u karozzi għal-messa 3 sewwieqa li jispiċċaw l-ewwel. Immorru issa għall-akbar diżappunt. Mela, l-akbar diżappunt fil-fema tiegħi u naf biċ-ċert illi l-ħabib tiegħna Andrew Zart mhux se jieħu pjaċir biha dina, imma jiena naħseb illi ebda karozza Mercedes mhu ħa tispiċċa fuq il-podju u qed nara lil Wayne jitħaq issa qabel ma nkunu nafu għalfejn Wayne kien qed jitħaq ħanejdilkom għalfejn qed naħseb hekk. Il-Mercedes storikament ġo Monte Carlo imorru ħażin, anke meta kellhom karozza tajba mhux dejjem l-plejsjew tajjeb. Case in point, fl-2017 it-tellieqa li kont għalija preżenti jiena il-Mercedes kienu tajbin imma Hamilton u Bottas spiċċaw lura ħafna. Fil-fatt dik it-tellieqa kienu ħadwa l-Ferrari ġew l-ewwel u t-tieni. Wejn għalfejn kont titħaq jew ħaddilek? ħattili minn igi. U issa ġibna on the spot imma għandek punt tajjeb. Wara l-Kanada terġaw kien hemm bidliet fil-regulations tal-magna, jiġifieri Mercedes ħajt il-fulħin ukoll fejn tidħol il-magna. Jiġifieri kollox jidher li Mercedes mhumiex se jkunu l-favoriti din il-ġimgħa. Se tagħżel? Jiena minflok ħanażel li biex ma nikkontentakx ħanejt il-McLaren ikunu barra mill-ewwel ħamsa ħalli ma nikkontentakx tal-li ħaddili. Kellhom weekend ħażin fil-Kanada u naħseb li hawnhekk ġewwa Monaco qed nistenna minn tal-inqas tim wieħed u xufieru wkoll li jkunu aħjar mill-McLaren, jiġifieri ħadd tkun diffiċli naħseb. Mela McLaren barra mill-ħamsa. Jalla tkun żbaljat, issa naraw. Jalla tkun żbaljat, issa naraw. Mela, ejja ħalli mmorru għal previżjoni li jmiss. Darba m'għandniex sprints għal darba allura mmorru mill-ewwel biex naraw min naħsbu li ser jieħu il-pole position għal dan il-Grand Prix. Sessjoni ta' kwalifika importanti ħafna. Wayne. L-isbaħ sessjoni ta' kwalifika tas-sena kollha, ikolli ngħid. U hemm favorit wieħed għal din il-ġimgħa. Il-pressjoni qiegħda fuqu u naħseb li kapaċi Charles Leclerc. Fil-home race tiegħu issa li għaddiet brilla ġudni trakka, il-Ferrari tidher tajba ħafna fejn jitlu slow corners, jiġifieri hu se jkun il-favorit. ħattuli. Qed tarif mhux Il-favoritu. Eżattu, daqqa tuħu it-timijiet, inti daqqa tuħu it-timijiet jien, u parti mill-logħba mhux tagħmel. Mela dan ifisser li jiena on the fly ser ikolli nagħmel previżjoni għal pole position. Issa, jew ħanħu riskju mod, jew ħanħu riskju ieħor. Din id-darba però jidher li l-Ferrari se jkollhom karozza tajba. Però ma ngħidx li Hamilton joħodha l-pole f'dan il-każ, mhux se nilgħab fuq Hamilton. In goes the world champion, Lando Norris. Ħan irriskja fuq Lando, issa naraw. Jalla, jagħtini raġun. Mela, immorru biex naraw min naħseb li ser jispiċċa fit-tielet post. Min naħseb se jispiċċa fit-tielet post. Din ukoll naħseb ħanmel prediction on the fly. Bissa hawnhekk kontra qalbi ser ikolli niffavorixxi l-Ferrari u għal daqstant ngħid illi Sir Lewis Hamilton ser jitla' jieħu il-tazza tat-tielet post. Hamilton kollu esperjenza tajba rebaħ ġo Monaco u bil-karozza għandu nemmen illi jista' jagħmel xi ħaġa hawnhekk. Wayne. Jiena fit-tielet post ħanażel lil Max Verstappen. Naħseb li hija waħda mit-track parmet diġà li xufier importanti ħafna. Immorru lura fil-2023 nemmen li jagħmel waħda mill-aqwa coil-laps li qatt rajt f'ħajti meta ġab 3 times ġo l-aħħar settur biss
Ġifieri hawnhekk Verstappen jaf x'għandu jagħmel ġo Monaco. Sewa wisq, mela, naraw naqra issa min naħsbu li ser jispiċċa fit-tieni post. U darba mela din id-darba Nerġa' eh? Nerġa' Ejja. Mela, t-tieni post ħanażel Leclerc. Okay. Naħseb iwa tfajtu għal pole position Leclerc, però naf li inti ħajkollok id-deċiżjoni tal-ewwel post, jiġifieri għandi xi ħaġa oħra f'moħħi. Labta difensiva. Eżatt. Labta difensiva, interessanti ħafna. Mela, jiena it-tieni għat-tieni post din id-darba ser ikolli immur għal Lando Norris hawnhekk. Naħseb li jekk niġu t-tieni il-McLaren ikun riżultat tajjeb xorta, għalkemm jien ovvjament noħlob li nerġa' nirbaħ bħal kull sena, però iċ-ċirkostanzi huma li huma u l-favorit jidher li huwa ħaddieħor. Għaldaqstant naraw min naħsbu li ser jirbaħ il-Grand Prix ta' Monaco u għalkemm jiena nittama li jkollna fotokopi tas-sena li għaddiet jidher li din is-sena il-favorit huwa wieħed, Charles Leclerc. Il-Ferrari għandha karozza tajba, Leclerc jaf x'għandu jagħmel, meta kellu karozzi f'Roma, Leclerc ħasad fit-toroq. Irridu jew ma rridux ikonna nammettu il-liċċali ser ikun il-favorit tar-rebħa. Ħanaraw naqra l-għażla sorpriża ta' Wayne se tkun. Il-Mossa Cobra. Il-Mossa Cobra, wara li rajt fil-Kanada, Sir Lewis Hamilton iġib l-ewwel rebħa tal-lieqa tal-ħadd mal-Ferrari ġo Toro ta' Monte Carlo. Il-Ferrari ħadd tkun il-favorita, Lewis impressjonani ħafna fil-Kanada, vera tgħidli li hija waħda mill-aqwa track tiegħu storikament, però ġo dak il-weekend fil-Kanada erġajt rajt Lewis Hamilton tal-2018 tal-2019. U jekk ikompli b'dik il-forma għalfejn le ma jħux il-Grand Prix tal-Monaco. Issa naraw. Interessanti ħafna. Interessanti ħafna di l-għażla. Naħseb jekk tiġri mhux se nazzardanit li ħad tkun rebħa popolari daqskemm kellha tkun ta' Leclerc, però tkun rebħa li taħsad jekk jirbaħ Hamilton u jekk il-Ferrari jirnexxilhom ukoll jiġu l-ewwel u t-tieni, imma issa naraw. Issa naraw. Mela, final thoughts Wayne. Bħal lek, din hija speċjalment is-sibt tkun waħda ngħidu mhux Formula 1 biss ma' event sportivi favoriti tiegħi. Jiġifieri dejjem inkun eċitat bħalek għal din it-tellieqa kemm biex nara l-kwalifika, iżda wkoll dis-sena eċitat biex nara l-Grand Prix tal-ħadd biex nara jekk hux vera tal-karozzi ħajtejbux l-overtaking ġewwa t-Toro ta' Monte Carlo, però hija nemmen li hemm ċans ikollna tellieqa tajba hawnhekk. Jiena m'għandix xi nżid iżjed, iġri sa nhar il-ġimgħa ħanibdew naraw naqra se jiġri f'din is-sessjoni. U nispera li sew int u sew jien inkunu żbaljati fuq ir-rebbieħ. Imma issa fuq hekk kif jgħidu Taljani lo scopriamo solo soltanto vivendo. Mela, aħna nista' se nifqu hawnhekk mill-programm Formula Predictor, nfakkarkom li dan il-programm ser ikun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna minn hawn ftit ieħor għal daqstant tinsewx tidħlu hemm ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi aħna noħorġu minn ġimgħa l-ġimgħa. Nfakkarkom ukoll li dalwaqt se tibda t-tazza tad-dinja u Wayne qiegħed ukoll jipprepara biex ntellaw ukoll il-programmi żona mondjali, però fuq hekk se nkellmukom iżjed il-qudiem. Aħna jew niltaqgħu għal Spanja jew niltaqgħu għall-Awstrija għaliex ovvjament hemm xi impenni li ma nistgħux noħorġu minnhom fil-ġimgħa li ġejja voldiri jekk fil-każ ta' Spanja titla' post u mbagħad hopefully għall Grand Prix tal-Awstrija
nerġgħu nirritornaw bil-programm Formula Predictor. Il-għajni tajjeb, sinjuri, uħudu ħsieb.